Darba sakkart barra u U Kelli l-mobile bla battery U Kien is-sajf ħan issa tkun ta' forfej. U l-kelb ma kienx il-kelb li għandna issa, il-kelb ta' qabel. Għax dak kieku kien jinżel jiftaħ li jobxi mod. Bidembo, bidembo. Ikol il-bib. U jiena tindo, undo, undo, u għomi u missiri għallaj birek jorqdu. Daw ma semawniex. Bl-air condition il-bib tal-gallerija maluq. Riqdin kienu, riqdin baqaw. Kem nifmek fuq. Bdejt, ma konċ nafx ħan għamel. Fissa tejta fil-ħodu, int fajtek fuq laħt, ba bdejt ma nafx ħan għamel. Bdejt niprofa nsib. Tibda ta' diħajtek kolla u bdejt nsib laffarijiet, li ma bdejċe ħajt, jgħat tista nsarraħ rasi, jgħakku narqot bħalbi fimma ta'. U da xen kien? Fissa tejta fil-ħodu. U bdejt nġbor laffarijiet mimma laħt u niprofa nsarraħ il-gallerija tommi. Imma riqdin kienu. U riqdin baqaw. Għadda raġel ma nafux. Da għaddew xi nofsija ta' 50 cents x'għażbek. Le qed lutini mobile ħan ċempel. Nistan ċempel please għax imsakra. U taqbadnihom, hello, qed tinżel iftuħ għax jiena sakra barra. U t-talima kienet ħuċċa vetta. ħuċċa vetta.